Iltaqa' l-grupp parlamentari, diskutejna s-sitwazzjoni preżenti kif ukoll suġġetti oħrajn. Dwar is-sitwazzjoni preżenti, d-deċiżjoni tal-grupp parlamentari hija li l-iktar vot urġenti u bżonjus bħalissa għal pajjiżna huwa il-vot dwar il-miżuri tal-budget. Kif ukoll xi voti oħrajn li għandhom x'jaqsmu ma' proċeduri marbutin mal-budget stess. U allura il-priorità u l-preċedenza maqbula fil-grupp parlamentari hi li għandha tingħata għal liġi li timplementa il-miżuri tal-budget. Mela allura fid-9 ta' Mejju u neċessarju sa' 9 ta' Mejju biex sadattant fis-seduti li għandna jispiċċaw id-dibattiti fuq din liġi u fuq xi affarijiet oħrajn inkluż il-Special Purpose Vehicle tal-Malita fid-9 ta' Mejju jittieħed il-vot fuq din il-liġi. Affarijiet oħrajn li huma fuq l-aġenda tal-Parlament naturalment jiġu diskussi fi ġranet oħrajn u jkun hemm il-vot eventwalment, però wara li nkunu għaddejna minn dal-vot biex jiġi stabbilit ċaru tont jekk il-Gvern għandux il-maġġoranza tal-voti fil-Parlament.